Sajjieda inkorlati u rrabjati, għar minn hekk imweġġajn bil-kummenti ta' Graziella Gallia. Ma jidhirlix li hemm dak it-tip ta' problemi li qed issemmi. Naħseb li s-sajjieda moqdin hemmhekk. Ovvjament jista' jkun hemm improvement fuq dak li jkun. Bħala sajjied, kien sajjied jiġifieri u jgħadna jxemm. Bħala konsil qatt ma ġew bil-menti li mhumiex moqdin lew. Dispjaċina ħafna, u ħana jgħidilha l-Vjeru ma tafx x'inhi tgħid. Kontenti maħniex meta tisma' l-sindku tgħid li hawnhekk m'hawnx sajjieda ħalli ftit li xejn. Jiena għalejna mhux qed jagħtu kasna u mhux kollox bla sens li qed jagħmlu tifhem. F'dawn l-inħawi hawn b'kollox mal-35 oxra tal-baħar irreġistrati fuq sajjieda full-time illi jgħixu mal-100 familja. Dawn is-sajjiedet jaħdmu f'ċirkostanzi tal-biża' bla dawl, bla faċilitajiet sanitarji, bla toroq surit in-nies u moll illi sar 50 sen ilu u llum jinsab imriet. L-istat tal-moll għandna biċċ hemmhekk diver jgħaddi minn naħa ta' barra minn ġal konkos fejn suppost hemm konkos, m'hemmx konkos hemm toqba. U jispiċċa naħa ta' ġewwa. Li kull ħin ikun bil-grigar tiġi ċaqli hawn naraw l-arja u l-ilma tiela minnhom jiġifieri dak indikanna li l-moll minn taħtu vojt. Rej Buġejja li huwa s-segretarju tal-Koperattiva Nazzjonali tas-Sajd spjega lil One News li huma ilhom snin sħaħ isemmaw l-ilmenti tagħhom bl-aħħar ilment jagħmluh fil-31 ta' Jannar li għadda. Is-sin kullum jgħidlek ma ġewx ilmenti. U veru xiex aħna għamilna l-menti, mhux dirett mal-konsil ta' hawnhekk, ma minnu konċernat magħna bħala koperattiva tas-Sajd. Ġifieri hawnhekk il-problema mhux ta' hawnhekk biss, tal-awtoritajiet l-oħra wkoll li suppost huma għamlu il-complaint ma mhu responsabbli ma' hawnhekk. Il-breakwater li hemm fl-inħawi tal-veċċa mhux qed iservi l-għanijiet tiegħu għax tħalla mingħajr windbreakers. Meta il-Maltemp isemmih li l-Gregar, ġifieri kulħadd kull min għandu qoxra jew jiġbida, jew nkella min imur Għawdex, min imur l-Imsejda, min imur Popaj Village, għal-kennu. Minħabba fekk, is-sajjieda ġieli sofrew il-ħsarat u wħud minnhom sa tilfu l-bastimenti tagħhom. Dal-moll, anki ma jitranġaw kif jgħidu forsi jitranġaw naqament nas fejn hu l-ittallim kisser, ma damma mhux jinbidel, inkella daqqas kaddu 200 sena oħra ma jitranġaw. Krejn imsaddat li hemm imweħħel mal-blat imxaqqaq mhux qed jaħdem. L-istess slipways li minn tlieta spiċċaw jużaw nofs waħda għax dawn tħallew bla parati. Slipways li tranġaw li manutenzjoni jridu, jiġifieri m'hemmx xi spejjeż kbar biex jitranġaw bħala slipway. Il-parati kollhom qalwajn. F'kummenti lil One News Entni Ġus Deċeli sappella lill-Gvern u l-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar biex bħalma sabu flus xjaħlu f'affarijiet oħra jgħinu lil dawn is-sajjieda. Hawnhekk kull ma qegħdin ngħidu ejja nagħmlu daqsxejn manutenzjoni ħalli l-bċejjeġ tal-baħar li għandhom dawn in-nies ma jitkissrulhomx għax dawn huma l-mezz tal-għajxin tagħhom.